Il-Prim Ministru Joseph Muscat appella biex kulħadd iżomm il-kalma u ħadd ma jaqa' għal provokazzjonijiet. Huwa kien qed jagħti reazzjoni għal protesti violenti barra l-Parlament, fejn kien hemm mumenti meta persuni li kienu qed jipprotestaw dawru l-karozza tal-Ministru Bonnici. Wieħed għandu dejjem jappella għal kalma. Jien nifhem li dik kienet reazzjoni mhux ta' ma tixitx il-fema tan-nies, anke ta' dawk li huma kritiċi tal-gvern ta' naħseb li ma jaqblux ma' dak illi sar. Jien min-naħa tiegħi naħseb li d-diskussjoni u anke l-kritika għandha dejjem issir f'kalma sħiħa mingħajr provokazzjonijiet u fuq kollox mingħajr ma wieħed jaqa' għal provokazzjonijiet. Uħud minn nies li protestaw infexxew f'insulti fil-waqt li bdew isabtu u jimblukkaw il-karozza milli titlaq. Kawża ta' dan weġġew ħafif uffiċjali tal-Pulizija. Dak li ġara l-erba' fil-għaxija ġab ukoll ir-reazzjoni mill-Speaker tal-Parlament Anġlu Farrugia. Fi stqarrija huwa saħaq li għandhom jittieħdu l-passi fil-konfront ta' dawk il-persuni li eċċedew il-limitu u kisru l-liġi b'mod manifest, inkluż bi vjolenza u danni volontarji fil-konfront tar-rappreżentanti tal-poplu. Dr. Farrugia saħaq li dan l-aġir xejn responsabbli jista' jiġi meqjus ukoll bħala reat kontra l-ordinanza dwar il-privileġġi u s-setat tal-Kamra tad-Deputati. Intant fil-kummenti mal-medja Dr. Muscat fakkar li huwa ħadd deċiżjonijiet li jassiguraw li l-pajjiż wasal f'xi ħaġa bla preċedent. Dan kif sar żblokk fuq investigazzjoni ta' każ kriminali ewlieni. Jien kuntent illi dak li ħadd ieħor qal li ma jistax issir li jaħdmu l-istituzzjonijiet f'dal-pajjiż qed isir għax l-istituzzjonijiet qegħdin jaħdmu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.